Il-Partit Nazzjonalista qassam apprezzament żgħir b'ringrazzjament lil ħaddiema kollha li bħalissa jinsabu fl-ewwel fil-lira fil-ġlida kontra l-coronavirus. Dan il-ġest simboliku għatta volontiri qasmu prodotti tal-ħelu lil ħaddiema fl-Iskwadra Marittima tal-Forzi Armati ta' Malta, fil-Korp tal-Polizija, fl-Isptar Mater Dei, fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u fid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika. Prodotti li sajru ma stess. Saret żjara wkoll il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Media.Link Communications. Mal-volontiri marru wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u l-viċi kap għal-ħidma fil-partit Robert Arrigo. U maħadu l-okkażjoni biex jiringrazzjaw mill-ġdid lil frontliners għal-ħidma tagħhom. Adrian Delija qal li l-ħaddiema huma l-qalb u l-mutur ta' kull entità u għalhekk ħaqhom kull ringrazzjament possibbli minant il-politiċi wkoll. Qal li mhux qed jipprova jħallas lil frontliners għax il-ħidma tagħhom hi imprezzabbli, iżda rigal żgħir bħal dan għandu jnaqqas mill-morr li qed toffri is-sitwazzjoni attwali.